Guthrie Bridge fil-Forti Rinella se jkun pont uniku fix-xorta tiegħu madwar id-dinja kollha. Dan hekk kif se jkun l-unika wieħed ta' din l-għamla li se jkun qed jaħdem. Iddiżinjat mill-persuna li ħaismu dan il-pont imbena mill-forzi Ingliżi lura fl-1869 sabiex joffri sigurtà lil dan il-forti. Dan il-pont baqa' jintuża sal-1920 fejn ma' żmien beda jidditerjora ftit ftit. Tkellimna ma' Mario Farrugia mill-Fondazzjoni Wirt Artna fejn tana aktar informazzjoni dwar l-użu u l-importanza ta' dan il-pont uniku. L-idea kienet illi jipprovdu bridge illi mhux sempliċement jitla mal-faċċata bħalma aħna mdorrin sew fil-kastelli u dan kollu, imma bridge illi jippermetti li dan jidħol ġol fortizza kompletament ħalli jkun iżolata kompletament. U għalhekk f'każ ta' attakk l-għadu ikun ħafna aktar diffiċli għalih milli jaċċed il-bieb. U barra minn hekk il-difensuri minn ġol bib stess ikun jistgħu jiddefendu sewa li hom infushom kontra l-għadu li qed jipprova jersaq lejn il-bieb. Il-proġett li se jieħu madwar 12 xahar sabiex jitlesta se jinvolvi restawr totali ta' dan il-pont sal-anqas dettall fejn se tintuża l-istess teknika li ntużat oriġinarjament. Proġett li ilu l-ħolma tal-Fondazzjoni Wirt Artna għal diversi snin. Konvinċina nagħmluh huwa l-uniċità tiegħu. Barra minn hekk aħna għandna snin kbar illum nieħdu il-Forti Rinella u nirrestawrawha u din hija waħda mill-aħħar affarijiet li fadlilna nagħmlu. Għattem ġifieri ġara darba nagħmlu dana il-restawr, aħna nkunu lestejna r-restawr tal-Forti Rinella. Il-proġett ta' dan il-pont li se jkun iffinanzjat minn kumpanija lokali b'nefqa ta' madwar 60,000 euro se jkun ta' attrazzjoni turistika għal dawk kollha li jżuru pajjiżna.